Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Valerie Piscopo u Helen Said. Llum il-Knisja Eżies qiegħda tagħmel it-tifkira ta' San Martin. Isqof nafu li dana kien imwieled minn ġenituri pagani, kien soldat Ruman, imbagħad ta' 18 sena huwa ġie imammet. San Martin nafuh għal dak il-ġest sabiħ li huwa għamel meta offra l-mantal tiegħu lill-fqajjar. Jew nitolbu l-mulejjek biex jagħtina l-għajnejn li kellu San Martin, li fil-fqir kien jara ġbija ta' Kristu. Biex aħna wkoll narfu ngħinu lil xulxin fil-batut, fil-fqir, għax dak li għamiltu mal-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna hija ħuti narfu in-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla l-Isqof San Martin f'ħajtu u f'mewtu faħħar il-kobor tiegħek, ġeddet fi qlubna l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek biex il-ħajja u lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Fil-Erf hemm spiritu intelligenti għaddejs, waħdieni, ta' ħafna għamliet fin u għattejf, jinfet fil-font u teba ma hemmx fih, ċar u ebda ħsara ma tista' għalih, iħobb il-ġid u minsun sewwa. Xejn ma jżommu u l-ġid jagħmel, iħobb lill-bniedem, sod u żgur blankwiet, kollox jista' u fuq kollox jassess u fl-erwieħ kollha jidħol imqarf dawk intelligenti, safja u fini sew. Għax l-erf jitħarrek aktar minn kull ħaġa oħra li titħarrek, minħabba s-safa tiegħu jidħol f'kollox u jinfirex ma' kull imkien. U bħal daħna ħafifa tas-seta ta' Alla, nixxija safja tal-glorja ta' dak li jista' kollox, għalhekk xejn imniddes ma jidħol fih. U raġġ ta' dawl ta' dejjem, mera bla teba ta' seta' ħaddiem ta' Alla u xbija ta' tjieba tiegħu. Għalkemm huwa waħdu kollox jista', jibqa' dak li huwa fih innifsu u jġedded kollox. Minn żmien għal żmien jidħol ferwieħ qaddisa u jagħmilhom ħbieb ta' Alla u profeti. Xejn ma jħobb Alla jekk mhux dak li jgħix mal-erf. Għax l-erf jiddi aktar mix-xemx u aqwa minn kull ġema ta' kwiekeb imxebbaħ mad-dawl u iżbaħ minnu. Wara d-dawl il-jum jiġi jidlam u l-lejl, imma l-erf ebda ħażen ma jista' għalih, jinfirex minn tarf sa tarf tal-ard bil-qawwa u jmexxi kollox bil-ħlewwa. Il-kelma
tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Nwieġbu flimkien u ngħidu għal dejjem mulej il-kelma tiegħek, għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Hija waqfa fis-sod fis-smewwiet, minn nisel għal nisel il-fedeltà tiegħek fuq l-art waqqafta u żammet fis-sod. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. B'digriet tiegħek għadhom sħaħ sal-lum għax kollox huwa l-qadi tiegħek. It-tifsir ta' kelmek jagħti id-dawl ifhem lil min ma jafx. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek, ħanibqa' ħaj biex infaħrek, ikunu id-digriti tiegħek il-għajnuna tiegħi. Għal dejjem mulej id-għajnuna tiegħek. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Jiena id-dielja intom il-frijej jgħid il-mulej, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla u huwa weġibhom. Is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru, lanqas ħadd mhu sejjer jgħid araw hawn jew hemm, għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Id-dixxipli tiegħu fetħu qalbhom u qalilhom għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed miż-żmien bin il-bniedem u ma tarawhx. U jgħidulkom arawh hawn hu jew arawh hemm hu. Tmorrux tiġru warajhom. Għax bħalma berqaq tleħħ u tiddi minn tarf għal ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jbati ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud. Il-kelma tal-mulej. Is-saltna ta' Alla qiegħda fostkom. Alla qiegħed magħna eżies. Ejjew nilqgħu dawn il-kelmiet tal-Evanġelju u nitolbu fuqna l-Ispirtu Qaddis ta' Alla biex aħna nkunu kapaċi nintebħu bil-preżenza ta' Alla magħna. U l-preżenza ta' Alla fina u magħna l-ewwel qabel kollox qiegħda fis-sagramenti, fl-Ewkaristija. Imma ma ninsewx ukoll li kif il-mulej hu preżenti magħna moħħbi taħt ġbija tal-ħobs, hekk ukoll huwa moħħbi taħt ġbija ta' kull bniedem. L-aktar u aktar tal-foqra, tal-morda, tal-barrani, tal-batut. Jew nitolbu biex aħna wkoll bħal San Martin inkunu nies li narfu il-preżenza ta' Alla fostna u narfu naqduh bimħabba. Missier Qaddis, nitolbu għall-Knisja mqazza tiegħek biex hija wkoll tkompli tkun dik l-omm li turina il-preżenza tiegħek fostna. Nitolbu. Ħatiġi saltnatek mulej, hekk nitolbuk ta' spiss. Għamel li s-setanin tal-art jaħdmu biex is-saltna ta' paċi tiegħek tixteret fost il-bnedmin kollha. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex il-kelma li aħna nisimgħu fl-Ewkaristija
u tqarbina imqazza. Tibdilna dejjem aktar fik, fi ġbija ħajja tiegħek. Nitolbu. Fi skiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' Missier Qaddis dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek ġiet hawn biex tqimek u tagħtik kull tifħir għall-imħabba tiegħek bla qies. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddis mulej Alla dawn l-offerti li bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum f'Ġeħ San Martin u għatina li permezz tagħhom nibqgħu dejjem miexja fit-triq it-tajba, sew fil-għena u sew fit-tiġrid bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżoħħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, inti dejjem timla lill-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek. Inti tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tas-salvazzjoni tiegħek. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dunubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelma waħda. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagrament tal-Għaqda, għamel li jirrida tagħna tkun dejjem marbuta ma' tiegħek biex kif San Martin ingħata lilek b'ruħu u b'ġismu, hekk aħna jkollna l-ġieħ li nkunu tassew għaddejja tiegħek bi Kristus Siedna. Ngħidu t-tliet Ava Marijiet illumna Marija u hekk impoġġu taħt il-ħarsa tagħha il-morda kollha tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.